Hello tfal, kif intom? Jina mhux ħażin. Illum se naqralkom silta minn Xmun ir-rakun Jamela tal-investigatur. U tajb ngħidilkom ukoll xi ħaġa dwar Xmun l-ewwel nett, Xmun jiena Claire Azzopardi minix qed niktibhom daw mhumiex l-oriġinali tiegħi, mhumiex xogħlijiet tiegħi, ma qed nitraduċihom mill-Franċiż. U fil-fatt kitbithom Sophie de Mullenheim u pinġihom Romain Guyar. Żewġ kodba ta' Xmun. Ħelwis dan ir-rakun li jgħix fil-foresta, l-ewwel darba jkollu dar ġdida, jagħmel ħbieb ġodda u din it-tieni avventura tiegħu bħala investigatur ħanisimgħu il-bidu tagħha issa. Xmun ir-rakun Jamela tal-investigatur. Feluq sninu, Xmun għala kostum ta' investigatur, komplut bil-kappell, lenti kbira u petazz biex fih niżel in-noti. Malli libsu ta' xogħol, investiga l-ġnien u l-foresta b'reqqa kbira. Sab biċċa ħajta fil-ħaxix. Interessanti, staġeb. Segwa l-ħajt aħmar sa ma wasal ħdejn kobba suf li kienet tilfet ommu. Oj, għajjat Xmun x'in rabebbuxu viċin il-ġnien tal-ħxejjex. Issa min qed jikol il-ħass li jiżra l-papa? Sejba wara oħra Xmun bdiet oġbu din il-biċċa. Imma bisaħħa ta' skoperti ta' misteri żgħar beda joħlom li jsolvi misteri kbar, misteri ta' veru. Bil-ħallilin u l-annimali mqarbin. Ftit tal-ħin wara, Xmun sab karta mqatta li intrigatu. Ħalla montanji biljett lotterija lob daqqa. Ir-rakun fela l-karta b'reqqa kbira u mbagħad mar jiġri jurija lil sħabu. ċara l-biċċa? Qallu Oskar. Ħalli l-biddaqna li żgur jgħix fil-muntanji u seraq xi flus. Ovvjament, babas fil-flus tal-lotterija, kompla Ben. Għamel kemm xassew ikkonferma skwiku. Tajt min? Hemm bżonn ninvestigaw għal Xmun eċitat. Ejja naraw ftit min għandu daqna u min jgħix fil-muntanji għal Xmun. Il-fenek ix-xieħ għajjat kwiku. U bla telf ta' żmien l-erba' investigaturi ġodda marru sad-dar tal-fenek. Malli raħ, indunaw li mhux daqna kellu, imma par mustaċċi. Dawk mustaċċi ta' kwalità, għalilhom il-fenek gburi, il-ħabib tiegħi barbier jiġi mill-muntanji darba f'ġimgħa apposta biex jaqta'hom li. Il-barbier? Mill-muntanji? Staġeb Xmun, kuntent b'din l-evidenza ġdida. F'ħakkatajn Xmun, Ben, Oskar u Skwiku waslu d-dar tal-barbier. X'qed tagħmel? Staqsih Xmun meta rah Medi f'xogħlu, qed inżid biċċa mad-dar. Qallu għandi bżonn post fejn impoġġi teżor ċkejken. Teżor? Iva, għal-ġriden ħelwin li se jitwildu dal-waqt. Wet lil-ommhom li lestilhom daqsxejn ta' kmajra. Qed tibża mill-ballotra miskejna. Da mhux hu. Il-barbier twajjeb wisq biex ikun ħallil, imma l-ballotra tlaqna naraw. Ma smajtuħx? Staqsihom Xmun. Il-barbier semma l-ballotra. Vera m'għandux daqna u ma jgħix fil-muntanji imma qed idaħħal imnieħru fejn ma jasawx u fuq kollox seta' kien libes xi maskra. Imma meta waslu quddiem id-dar tal-ballotra ma kienx hemm. Tlaqt vaganza kien hemm miktub fuq il-bib tad-dar. Mela mhux hu l-ħallil misterjuż, ħaseb minnu fih Xmun. Ma wasalna mkien ħbieb. Da x-xogħol ta' investigatur ikkumplikat iktar milli ħaseb. Hemm bżonn insibu traċċi oħra, qalilhom Oskar. Ħarsu, hemm xi passi.
Et insomma tintendin jien għal xmun segwew il-passi li wasluhom għand Josephine! Iċ-ċerva gustuża kienet qed tippassiġġa ma' muntun tal-muntanji li qatt ma kienu raw f'dawk l-inħawi. Dan Ramon il-kuġin, qalet Josephine. Peress li Ramon kellu daqsxejn ta' daqna xmun fliħ waħda u sew. Fejn toqgħod int? Staqsih. Hemm fuq, fil-muntanji. U x'qed tagħmel hawn? Dak sigriet qaltilhom Josephine bit-tbissima. Xmun, Squiku, Oscar u Ben waqfu widnejhom. Mela hawn kien is-suspett tagħhom, ix-xemma tagħhom ta' investigaturi maqar iġbihom. U se nieqaf hawn jien, min jaf jekk da Ramon huwiex vera ħallil. Min jaf jekk hux vera seraq il-flus tal-lotterija. Jew forsi xmun ir-rakun u sħabu sejrin żball kbir. Min jaf? Nispera li ħadtu gost b'din l-istorja u b'dawn il-karattru ħelu ħafna ta' xmun u sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħiet.